L-uniku mod kif nistgħu neħilsu mill-aktar gvern korrott li qatt kellu pajjiżna huwa billi nivvutaw lill-Forza Nazzjonali u nassiguraw li Simon Busuttil ikun il-Prim Ministru ta' Malta. Kliem Michael Briguglio waqt il-programm Xara Bank. L-uniku mod kif nistgħu neħħu dan il-gvern korrott, l-iktar gvern korrott li qatt kellu pajjiżna huwa permezz tal-Forza Nazzjonali u jiena għalhekk fiduċjuż li nara Simon Busuttil Prim Ministru ta' Malta. Fid-dibattitu ħadu sehem l-opinjonisti Michael Briguglio, Bernard Grech, Alex Saliba u Charlon Guder. L-avukat Bernard Grech sostna li l-problema f'dan il-pajjiż illum mhijiex biss Konrad Mizzi u Keith Schembri, imma l-ikbar problema hija li llum ikkolassaw l-istituzzjonijiet li jinsabu maħkuma minn Joseph Muscat. Jekk inti taħkem il-Pulizija u taħkem l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali, dan il-pajjiż jiġrilu kif ġralu għandek sitwazzjoni fejn Prim Ministru sar untouchable. U miegħu wkoll saru untouchable Keith Schembri u Konrad Mizzi. Bernard Grech qal li huwa mhux se jinxtara minn Joseph Muscat b'ċekk ta' rifużjoni tat-taxxa fuq il-karozza, meta fl-istess nifs il-gvern ta' Joseph Muscat qed jisirqu fil-prezz tad-diesel għall-istess karozza. Jiena wieħed minn dawk, Peppi, li rċevejt ċekk illi huwa dovut lili, u nirringrazzjah il-gvern, però ngħidlu li mhuwiex se jixtrini għaliex b'518 euro minħabba taxxa li jiena ħallast żejda fl-2006. Il-gvern kull sena lili mittana il-Call Fuel Station ħadli iktar minn 500 euro żejda biex nimla lill-istess karozza kull sena. Michael Briguglio kritika l-messaġġ tal-Partit Laburista u qal li llum huwa l-aqwa żmien għal Panama u għal korruzzjoni. Huwa l-aqwa żmien żgur għal gang tal-Panama. Huwa l-aqwa żmien żgur għal Brian Tonna u n-Nexia. Huwa l-aqwa żmien żgur għal min mhux għal min isuq għax ikun iwaħħal fit-traffic. Huwa l-aqwa żmien għal korruzzjoni, l-aqwa żmien għal Gaffarena, l-aqwa żmien għal Cafe Premier, l-aqwa żmien għal favoritizmu, għal min għandu l-positions of trust. Minkejja l-iskandli kollha ta' korruzzjoni madwar Keith Schembri u Konrad Mizzi, l-opinjonista Charlon Guder jgħid li huwa kuntent li Muscat żamm madwaru lil dawn iż-żewġ persuni. Ħansaqsil Charlon mela Alex qed jibżaj wieġeb. Ħansaqsil Charlon. Inti kuntent li l-Prim Ministru tiegħek żamm lil Konrad Mizzi u Keith Schembri? Iva jew le? Iva, inti kuntent? Mela għandna Charlon Guder huwa kuntent. Michael Briguglio fakkar li Muscat sejjaħ elezzjoni sena qabel biex jisalva ġildu. U tantu seren il-Prim Ministru bil-Kummissarju, tantu seren bid-disa siġġijiet li għandu maġġoranza fil-Parlament, illi kellu jsejjaħ elezzjoni qabel żmienha. L-uniku raġuni għalfejn il-Prim Ministru sejjaħ elezzjoni qabel żmienha hija biex isalva ġildu. Għax jaf li kellu ribellioni interna fil-Partit Laburista, jaf li għandu inkjesti ħirġin kontrih, jaf li għandu l-Ewropa kollha hija nkwetata, jaf li l-investituri qed jinkwetaw fil-fatt qed jinvestu f'pajjiżi oħrajn u dak it-tajjeb li sar fl-ekonomija kollu ħajintelef dan il-korruzzjoni. Il-Prim Ministru qed iżomm il-pajjiż kollu ostaġġ għall-egoizmu tiegħu. U għalhekk saħaq Michael Briguglio li l-għażla qudiemna hija li neħilsu minn dan il-gvern korrott u nażlu lil Simon Busuttil bħala l-Prim Ministru ta' pajjiżna.